Ix-xogħol kollu ta' skavar u twaqqih tal-bini ġie sospiż temporanjament għal madwar ġimagħtejn wara l-aħħar każ minn sensiela ta' binjiet li ġarfu b'riskju għar-residenti. L-ordni ngħatat waqt laqgħa li saret bejn il-Gvern u numru ta' unions, għaqdiet u awtoritajiet fosthom il-GRTU, l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi, il-Kamra tal-Perit u il-Building Regulations Office. Madankollu ftit tal-ħin biss wara li ħabbar din id-deċiżjoni, il-Prim Ministru Joseph Muscat fetaħ tieqa ġdida lil kuntratturi hekk kif qal il-Building Regulations Office se jilqa' talbiet ta' periti illi jaħsbu lis-sospensjoni tax-xogħol li qed jagħmlu tfisser periklu għar-residenti biswithom. Is-sospensjoni se tibqa' fis-seħħ għal madwar ġimagħtejn hekk kif nhar it-tnejn li ġej se joħorġu proposti għal regoli ġodda fi proċess ta' konsultazzjoni ta' 5 ijiem qabel dawn il-proposti għaddu qudiem il-Parlament. Fost il-proposti li qed isiru hemm żieda fil-multi għal min jikser ir-regoli u għal min ikompli bix-xogħol minkejja avviżi biex ma jagħmilx dan. Dan apparti li jridu jsiru surveys ġeoloġiċi u ġeotekniċi għal kull skavar u tqattih waqt li l-periti jew site managers jridu jkunu preżenti għal kull deċiżjoni maġġuri relatata ma' tqattih jew skavar partikolari jew malli jidhru konsenturi jew sinjali fil-blat. Dan biex huma jidħlu personalment responsabbli ta' kull deċiżjoni li tittieħed. Sadattant il-Prim Ministru ma ħal ebda mistoqsija mill-medja fit-tmiem din il-laqgħa. Mhux ħanieħu mistoqsijiet fuq hekk. Mhux ħanieħu mistoqsijiet fuq hekk. Mhux tistaqsil tal-BRO qegħdin hawn. Fi żviluppi oħra filgħodu ntbatet ittra iebsa lill-Prim Ministru mill-Kummissarju tal-Ambjent u l-Ippjanar fih dan l-Uffiċċju tal-Ombudsman fejn intefa' dawl fuq każi varji ta' ksur ta' liġi f'diversi siti ta' kostruzzjoni. Tant li l-istess Kummissarju, il-Perit Alan Saliba, jgħid li għandhom jinħolqu proċeduri kriminali kontra l-kuntratturi. Fl-ittra l-Perit Saliba jirreferi għal artiklu tal-liġi li jitkellem fuq distanza ċara li suppost għandha tinżamm mill-ħajt diviżorju kull meta jkun hemm bini. Iżda skont l-Uffiċċju tal-Ombudsman din il-liġi qed tiġi skartata. Alan Saliba fl-ittra tiegħu jgħid li l-periti għandhom dejjem juru fil-pjanti is-sotterrani fid-distanza preskritta. Isemmi wkoll kif donnu saret prassi li jingħata kunsens biex żviluppatur iħaffer mal-ħajt diviżorju mingħajr ma tinżamm id-distanza ta' 76 ċentimetru. Il-Perit Saliba jinsisti li din hija illegali jisek qed tislifni l-flus u nawtorizzak qed tajjarni bil-karozza jekk ma nħallsekx.